Is-Sibt mis-7:15 filgħodu permezz ta' One Radio, One News se jkun qed iwassal l-ewwel bulettin tal-aħbarijiet tal-ġurnata qabel jiftħu l-postijiet tal-votazzjoni. Mis-7:30 il-quddiem l-istazzjonijiet One ser jingħaqdu flimkien biex kull siegħa jwasslu bulettini tal-aħbarijiet u aġġornamenti b'informazzjoni brabta ma' l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Fl-10 mbagħad jibda programm speċjali sas-7 ta' filgħaxija dwar jum il-votazzjoni fejn numru ta' preżentaturi se jtellgħu diskussjonijiet varji b'suġġetti ta' interess ġenerali. Wara l-bulettin tal-aħbarijiet tas-7:30, One News jibda bi programm maratona li ser jibqa' għaddej għal 24 siegħa sħaħ. B'mistiedna u kollegamenti dal-programm se jżomm lit-telespettaturi li semmija aġġornati bl-aħħar informazzjoni li tkun ħirġa min-Naxxar u r-Rabat Ghawdex. F'dawn iż-żewġ postijiet se jkun qed isir l-att tal-Voti. Wara li jsiru magħrufa r-riżultati, One News se jkun qed iwassal programm ta' diskussjoni u analiżi brabta mar-riżultat elettorali. Bejn is-Sibt u l-Ħadd filgħaxija, One News flimkien ma' l-istazzjonijiet One se jkunu qed iwasslu lit-telespettaturi u semmija total ta' 36 siegħa ta' xandir kontinwu bla waqfien.